Dakin kas fej kellna klient minn tagħna illi kien ovvjament jerġa' jaħdem ma' business partikolari illi l-impjegata kellha bżonn tidħol l-isptar biex twellet qiegħda in labor għaliex din ma kellix payslip fuqha jew għax l-employer kien take it easy u joħroġ il-payslips meta jfettilu u meta jfettilu ħallas lill-accountant biex jagħmilhomlu, dan il-payslip ma kellhomx. So da ovvjament ċemplu l-employer li kellhom bżonn il-payslip. L-employer ċempel lill-accountant. L-accountant ċempel għaduni malaj jaraw kif ħanamlu ħanħorġu la payslip. Qabel kella payslip fideja li din seta' turi ma setax tinqeda in labor, ġifiri. Biex teħles. Eżatti, ġifiri, di tistenna payslip biex twellet. Ovvjament, għawek biex ta' timbet dik il-problema li konat nitħattu dwar għal-biraħ li da kif il-Mater Dei li l-operator tiegħu huwa wkoll il-gvern ma jafx jekk it-tali persuna li għandu ma' reception desk iħallas l-ennaj jew le. Biex ta' għanna problema mill-ispiegajt li il-gvern Malti mandux din centralization ta' database. Ekku, id-data fil-gvern Malti tinstab għand departimenti differenti. Ġifiri, anka per eżempju, ħafna frejt dettalji li ma tkunx tafhom. Jekk inti tiżewweġ, trid taf za departimenti kollha tal-gvern, mhux qed ngħidu il-bank u l-affarijiet li ovvjament ma jafux, ma jekk jiena iżewweġ jiena ġejt irreġistrat fir-reġistru pubbliku. Sewa. Imma ir-reġistru pubbliku ma jitkellimx mad-dipartiment tat-taxxa, ma jitkellimx mad-dipartiment tal-bolla, ma jitkellem ma' ħadd. Mela jien biex nafża lid-dipartiment tat-taxxa li jisma' jiena żewweġt mela r-rata tat-taxxa tiegħi għandha tinbidel, irrid attwalment nafżah. Billi biddilt l-indirizz tal-ID card, it-taxxa ma jafx li jien l-indirizz tiegħi jinbidel, allura toħloq disjointment kbir, allura anke ovvjament bħal servizzi pubbliċi bħal ma l-isptar ma jekk qed jitlob li jisma' jekk dan mhux Ewropew mela mhuwiex covered jew m'għandux li HIC card għax huwa barra jagħtaw, jew m'għandux bolla Malta, imma nafx dan għandix naqdih jew lex attwalment jekk da mhuwiex Ewropew l-isptar irrid jitħallas man xi ħadd. Mela l-option kif qegħdin bħalissa qiegħda isma' jekk ma nistax nara ma naqdikx meta ovvjament tista' tkun ħafna iktar sempliċi b'sistema ċentralizzata li dak li jkun jgħid isma' daħħalt l-ID card mhux qed ngħidu dettalji personali, bolla għandha dil-persuna iva jew le. Nista' naqdiha iva jew le. Li ovvjament tagħmel il-ħajja aktar faċli għall-individwu ċittadin. Għal-ċittadin, anka għal-min hemm wara d-desk għax da min jaf xi stress jaqbdek u inti. Le sinjura ma nistax indaħlek għax m'għandekx il-payslip dik qed tweldidlek hemmhekk min jaf x'ħesir spiex ta' għal kulħadd huwa spiex ta' inutli ħafna xi xmet. Għara kem jedda, Kulħat jedda, Di tkun il-mara tijak tibda tolli kolla, xu. Baby ġipur Malti mbar, jt bilet fil-dar l-ewel. Mela, tlaqna?